Il-kumpanija Fino & Sons Limited qed tkabbar l-investiment tagħha f'pajjiżna hekk kif fetħet il-bibien ta' showroom ġdida li se tesebixxi kċejjen tad-ditta rinomata Taljana Venete Cucine. Din hija t-tielet l-ikbar showroom ta' din id-ditta fl-Ewropa. B'hekk, il-kumpanija mibdija mill-ħidma ta' Carmelo Fino fi Gwardamanġja issa se tkompli tikber biex tagħti għażla vasta ta' amara. L-ekonomija tajba u stabbli f'pajjiżna qed tkompli tattira dan it-tkabbir fl-investiment. Dan fil-waqt li t-tiġdid tal-iskema tal-first time buyers u tħabbir tal-iskema tas-second time buyers se jżidu d-domanda għal kċejjen u l-amara ta' djar kif iktar sidin ġodda se jinvestu fi djarhom. Iċ-chairman mhux eżekuttiv ta' Fino, Paul Merċieqa, saħaq li l-ekonomija tagħmel dan l-aqwa żmien għat tkabbir ta' dan it-tip fl-investiment. Aħna bħala sejrin tajjeb, domandi għatem, dejjem ikun hemm nies li qed jibnu jew qed jirrenovaw djarhom ukoll, it's ongoing process. Ġifieri mhux qed naraw xi raġuni għalfejn ma nagħmlux dan l-investiment, għamilna investiment għax għandna fiduċja fil-ekonomija u l-futur, basically. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li investimenti bħal dawn jagħmluh kburi. Sostna li l-Maltin illum saru jħossuhom komdi li jinvestu fi prodott li jiswa aktar iżda jkun ta' kwalità aħjar. Dan minħabba li l-familji Maltin qed jiggwadanjaw mill-istat ekonomiku pożittiv u meta jdaħħlu jdejhom fil-but isibu wkoll xi ħaġa żejda xi jgawdu flimkien.